Ta' kull sena l-parteċipanti tal-karnivali ħabtu wiċċhom ma' diversi problemi minħabba nuqqas ta' post adegwat fejn ikunu jistgħu jaħdmu il-karrijiet tal-karnival. Sal-lum wara snin sħaħ ta' wediet mill-Partit Nazzjonalista, il-weda tal-villaġġ tal-karnival baqgħet ma twettqitx. Din il-weda ilha ssir mill-Partit Nazzjonalista għal snin sħaħ u kienet anke mniżla fil-programm elettorali tal-aħħar elezzjoni ġenerali. One News tkellem ma' tnejn mill-parteċipanti tal-karnival illi il-ħamis filgħodu kienu f'Santirmu dwar il-weda tal-villaġġ tal-karnival. Dejjem nittamaw, jiena għandi 28 sena, minn meta naħseb kelli 8 snin 10 bdejt nifhem, kont ġiġa bdejt nismagħha, u issa naħseb għaddew 20 sena u għadna l-istess. U issa ġifieri milli qed nisimgħu l-sena d-dieħla naħseb jiena personali li narma Santirmu sena d-dieħla m'għandix fejn narma. F'Novembru li għadda l-Ministru Mario De Marco kien qal li dawk kollha li jieħdu sehem fil-karnival jixrieqilhom illi jkunu jaħdmu f'post apposta għalihom. Iżda għalkemm wieħed illi tenders biex jibdew ix-xogħlijiet kellhom joħorġu dak iż-żmien, s'issa id-direttanti tal-karnival għadhom fil-għama. Intant il-ħamis filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat żar lid-direttanti tal-karnival illi kienu Santirmu għaddejjin bit-tħejjiet tagħhom. Huwa kien imdawwar mal-post fejn ra l-perikli illi jaħdmu fih minħabba illi sallum ma nżammitx il-weda tal-villaġġ tal-karnival.